Kundanna ta' 6 xhur ħabs addizzjonali għal Darren De Bono magħruf bħala it-Topo wara li fil-qorti nhar il-ġimgħa irrifjuta li jidentifika u li jixed dwar il-kompliċi tiegħu kollha fis-serqa armata tal-HSBC, attentat ta' hold-up illi kien seħħ fl-2010. Darren De Bono ġie mixli l-qorti wara li ġie mħarrek biex jixed waqt seduta li saret il-ġimgħa li għaddiet fil-kumpilazzjoni tal-provi kontra Vince Muscat. Minkejja l-patteġġament li għamel De Bono mal-Avukat Ġenerali li permezz tiegħu tnaqsitlu l-pena ta' ħabs fuq akkużi ta' attentat ta' qtil ta' membri tal-Korp tal-Pulizija fil-famuż hold-up tal-HSBC, De Bono irrifjuta li jikxef min kienu daw kollha involuti f'din is-serqa. Minflok akkużi ta' attentat ta' qtil bil-ftehim li laħaq ma' Victoria Buttigieg, issa Darren De Bono huwa akkużat biss b'attentat ta' feriti gravi fuq l-istess membri tal-Korp. Imbagħad fl-aħħar jiem meta fil-fatt tela fuq il-pedana tax-xhieda, it-Topo insista li ma rridx jikxef lil dawk involuti u li kien se jixed biss kontra Muscat. Bħala raġuni għal din il-U-turn u semma il-biża' għas-sigurtà tal-familja tiegħu. Parti minn dan il-każ instema bil-bibien magħluqa fejn huwa mifhum li nataw dettalji dwar it-teddid kontra it-Topo. U l-ġimgħa l-oħra kopja tas-sentenza li sabitu ħati b'kompliċità fil-hold-up tal-2010 ġiet eżibita biex tissostanzja din l-aħħar akkuża. Għal De Bono deru l-avukati Edward Gatt u Ishmael Bsajla. L-ispettur Mario Xiberras mexxa l-prosekuzzjoni.